fone, viu? Aleikum Ryan Borch. Grazzi tal-li sibtek u l-wara f-tajtej fil-kulħat u ninsabu fl-axħar program ta' s-sena 2018. Jekkallarit il-sibti ġej nibdew program għal-sena ġdida ġifiri ħankunu maqom xorta wahda ovvjament. Imma dan huwa l-axħar program ta' s-sena u l-lum ħanitkellmu fuq ħafna affarijiet li ġabet magħha din is-sena. Ħafna affarijiet li kellna fuq sibtek ukoll f'din is-sena ħaltaqgħu ma' ħafna ħbieb li ġew iżuruni, però parti minn dan kollu ngħidilkom biex titlu fil-Facebook għaliex hemm ħafna rigali x'tistgħu terbħu u l-ġimgħa d-dieħla stess fl-ewwel sibta s-sena 2019 ser inħabru r-rebbieħa kollha ta' dawk ir-rigali li għandna. U llum ukoll għandi grupp ta' nies, grupp ta' ħbieb li ġew iżuruni hawnhekk waqt sibtek illi l-biċċa kbira tagħhom jaħdmu fi żminijiet kemm tal-militu kif ukoll anke issa fi żmien tal-ewwel tas-sena, ġifieri ħanaraw ukoll x'tip ta' xogħol jagħmlu fuq kollox anke ħatkellmu magħhom kif kienet is-sena u għandna ħafna sorpriżi u affarijiet li ħankunu nafu tul dan iż-żmien. U għalhekk ħanibda nqagħhom miegħi nagħti merħba lil ħadd ħlief għandna l-Corazon u lin-Neville, għandna lil Claudia Faniello, għandna lil Miss Malta, lil Alexa Tabona u lil Soraya. Kif aħna ħbieb, poġġu poġġu. Poġġu fuq is-sofanijiet, poġġu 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 rilassaw. Isa hej, kemm għandna glamour illum. Soraya, all right, kollox sew? All right, all right. Eh, tixalħi bil-mod, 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 bil-mod. Mela, jina għadt li kolla l-ewwel qed nifirħu għax qiegħda l-ewwel darba mejjer Miss Malta 2018 lil Alexa Tabona, kif inti? All right. Għaddit issa hekk bdejt fir-rutina. Għadda l-kbir, però issa minn 2019 jerġa' jibda ġenni ieħor biex nipprepara għall-missejt. Ekku, mill-ġimgħa d-dieħla stess tibda tirranka. Tibda tirranka. Apparti minn hekk, Miss Malta hija infermiera. Ġifieri. Għalanna xi ħaġa lejn. Jalla meqala xejn, jalla meqala xejn. Imma inti wkoll taħdem f'daw iż-żminijiet anke fl-ewwel tas-sena, ġifieri kif tarawha li tkunu flokt tkunu mal-familja tkunu xogħol? Huwa impenni kbar jew? Ifhem vera u sabiħ li tqatta' dan iż-żminijiet mal-familja, però jien personali nemmen li l-ebda rigal mhu ħajtini sodisfazzjon daqskemm nara tbissima fuq il-pazjent. U għalhekk ma niddejja xej sadrajġ fi kont ġanaf il-xol tijaj sej rikjedi. Claudia minna ħatija, kinti taħdem fil-mil fl-ewwel tas-sena, għalik sa' neċċa ħagġa normali, inti u l-familja kollha. Rabbija, eżatt, ġifirina ma nafx miliet u l-ewwel tas-sena li kont id-dar jew mal-familja hekk, ġifieri aħna kollha Inkanta, wessa bommi u koll. Koll in the family. Normali. Apparti li ila l-mami u koll, tamel karaoke u għek ġili, ma speċi dejjem konna f'dall-ambientu. Allora, normali. Soraja minna ħal-ħra tamel ix-xar. Ma tkun xajjina ma mbagħad wara u xorta toħroġ. Fil-fatt sirt laqqas nipjana kif ikunx invitation. Għax minn ikun bħalek u beautician u hekk. U kemm Christmas u kemm New Year's Day sirt nipprova ngħidilhom eħe ħa nipprova niġi kull fejn jgħiduli għaliex normalment qed jiġrili. Tant inkun busy li l-unika waħda li nipprova ma naħdimx dikinhar. U tibdew kmin jaftakar minn lejlit. Fejn jidħol iżgur aħna lejlit. Jimħala ħirreser lejlit l-iktar ġurnata biżi naħseb tas-sena, waħda mill-aktar
ġran id-bizzi ta' s-sena. U għara li tkun il-ek il-xar kollu ta' Deċembru, ġifiri gaz dawn, għax naturalment ċarru kullħat jamlu għal-festi. Mux ek. Kollox fiħti għaw. Eżza. Nebbel ma għamlu, ċaw, laqwa ħat. Tifranka. Ma tanċ taqla flus. Tifranka. Imma l-lum isman, l-lum l-irġil sarru għan it-tużi u kollu ġifiri l-leħja u ekkul ħat il-ħat il-ħat il-barbir. Nara ħafna bħal, ekk imma bat id-dum uktar minni, eh? Vera, vera. Għax fitti fil-leħja, ġifiri dika. Intom, tkunu xol, però tkunu mifrudin fil-ewwel tas-sena. Għana kemmilna flimkien dan waqt li milietu l-ewwel tas-sena tagħna. Għadna deċiżjoni konċa li dawn il-festi nqattawhom flimkien. Fil-fatt jien dejjem naf bħal Klawdja ġifieri dejjem naf nixol minn mindu bdejt f'dan ix-xogħol dejjem kont naħdem fil-festi. Imma din is-sena l-unika xogħol li għandi fil-miliet fil-New Year insomma hija tal-ewwel tas-sena tal-Belt ħan kun qed nippreżenta fil-attivitajiet nazjonali u nevel se jkun hemm miegħi u nkallma ma' l-xogħol. Ħatkunu flimkien mela, ej saħej, tara. Jiena kont qiegħed iddeċidejt li fil-miliet u lejlet il-miliet ma naħdem qatt. Għax inħobb li għalmenu għandek jumej fis-sena li tajt dawk inqattaħħom għall-familja tiegħi. Eżatt. U allura qisu komplejt din il- ħankoplu nitkellmu għandna ħafna affarijiet ukoll x'ngħidilku ħanibda mill-ewwel niftaħ il-kompetizzjoni ta' bata dan iż-żarbu li għażiltu intom grazzi li għażiltu ż-żarbun tiegħi għandkom ukoll kompetizzjoni oħra tlusta fil-paġna sibta fuq Facebook dak tiegħek tiegħi mhux taħsbu li d-duħur ta' Soraja taħsbu li lbis xi żarbu Silve le ċajta. Għandkom l-opportunità tlusta fil-paġna sibta fuq Facebook hemmhekk issibu l-logo ta' bata u għażlu ż-żarbun li tixtiequ li nilbes il-ġimgħa d-dieħla fl-ewwel sib tas-sena 2019 u tistgħu terpu wkoll voucher ta' 25 euro għal żarbun tagħkom ukoll. Hawnhekk x'għandna hawnhekk għandna l-borma. Dil-borma l fej. Ħafna klim bil-Malti ħan tkellmu wkoll anke fuq kunċert li ħadd tagħmel Corazon, kunċert spettakolari bil-lingwa Maltija. Min tefa' fiha jgħidu, kun jaf x'hemm fil-borma u ħankunu nafu għal fejn għandi l-borma minn hawn ftit sekondi oħra f'hawn magħna. Lura maħna ħan fakkarkom fil-kompetizzjoni ta' Metros Collection it-lu issem mek jissibu kol logo ta' Metros Collection u kull ma tittamel like fuq il-logo u kommenta u xaħat minnkom u kol jisterbaħ par l-ożor minnant il-Metros Collection u fakkarkom il-rebbi ħan ħabru għomissa nar il-sibt il-leġej il-rebbiħa kolla ta' xar ta' Deċembru u għandkom u kol kompetizzjoni uħra dikta karpiza fejn tista' tirbaħkom il-basket li huwa firmat minn Kylie and Kendall kull ma tittamel like u kommenta u dak il-basket ukoll grazzi l-karpiza ikun tagħkom. Aħna bqajna nitkellmu dalwaqt nidilkom x'għandi fil-borma għaliex fil-borma hemm affarijiet li mhux qegħdin tistennew u ma nkunu nafu minn hawn u ftit ieħor. Din is-sena lilkom 2018 kif kienet Klawdja? Għax x'iex bdejt minni. Hekk għax da faċċata tiegħi jew ta' fil. Għadni ma ħsibtix. Ifimni. Hemm xi ħaġa jtixtieq fis-sena 2019. Thank God kelli sena tajba fis-sens. Sena pozittiva, ma jiena femni niprova nħares il-ħajja b'mod ġenerali b'dal-mod biex ngħix serena. Nittama li jkolli sena tajba wkoll flimkien ma' dawk li huma viċin tiegħi, anke dawk li mhumiex ovvjament, imma dawk li jkunu viċin tiegħek ovvjament l-ewwel elmin taħseb. Nittama li tkun sena mużikali għax din is-sena ħadd naqra break mhux ħażin, imma fukajt iżjed fuq l-istudju. Prioritajiet jinbidlu fil-ħajja. Eħ, dita l-istudju x'għad nitaqsek fuq għaliex intfajt bis-serjetà hekk għandu jkun fuq l-istudju, fukajt erġajt fuq l-istudju. Erġajt, ifimni, li ma m'hiġ sożid qed nagħmlu issa. Eh, ma mhux xorta ma dħalt l-università. Edha l-qalbi ħafna. Hemm xi suġġett, hemm xi suġġett partikolari hekk li qed tiffoka fuqu. Għajdinna naqra. Ifimni, aħna peressi naħdmu ma' nies b'disabilità, ġifiri, hemm diversi suġġetti fejn li niftħu. Suġġetti partikolari, child development, fejn hemm il-psikoloġija, x'issir taf anke inti li lek innifsek speċi jien naf ċertu azzjonijiet li forsi tkun tagħmel fiż-żożija jew meta kont iżgħar. Minn fejn ġejjin fil-verità, fimt, ma' ħafna affarijiet interessanti li jmorru ovvjament
jitfit ma xogħol tagħna hu importanti. Nawgurawlek għaliex. Grazzi. Vera li ma titgħata qalbek qatt fil-ħajja. Laqgħa xejn, laqgħa xejn. U nemmen li kollox vera jiġri għar-raġuni għax illum il-ġurnata li għandi 30. Minħossni iktar ikkonċentrata u naf x'irrid. Jiġifieri meta kont iżgħar kont iktar iffukkata fuq il-mużika, allura l-iskola, speċi orajt għamilt low levels, mort il-higher, qabżitt li tlaqt music biss. Illum il-ġurnata napprezza iżjed li għadha li tħadd l-università issa. Semmejt il-mużika u dixtaqt nistaqsi għalkom ukoll, tista' tgħix bil-mużika biss u Malta, illum forsi tħall niktar imma għadha diffiċli daqshekk. Għadha diffiċli naħseb imma FM. Jiddepend, ħanajlek mużika mhux li tkanta biss, per eżempju, jew li tikkomponi biss, jew jiġifieri jekk inti rnexxi lek tħaddan ħafna affarijiet aspetti differenti tal-mużika u tagħmel taqgħodhom flimkien u taħdem bihom, jirnexxi lek tgħix bihom. Il-problema hija l-opportunitajiet li jista' jkollok il-market li hija għax il-market mhux market kbir ħafna, ovvjament aħna bħala gżira żgħira, ġifier il-market tagħna huwa żgħir, ġifier bil-forsi issek toħroġ minn barra minn xtutna. Ma mbagħad minn naħa l-oħra kif toħroġ barra minn xtutna bil-mużika Maltija, bil-mużika bl-Ingliż, ġifieri tittoqgħod tiżen x'inhu l-aħjar u hekk. Riżoluzzjonijiet. Jiddependi xi trid. Jekk trid tkanta fil-hotels u fil-pubs u hekk mod tista' tagħmilha. Tista' jekk bħal korażon tagħmel xi ħaġa li tagħha mhix faċli. Mhux ħadd tagħmilha ta' kull ġimgħa. Eżatt, il-fatt li kont se ngħid jiena trid inti trid tkun lest li tikkomprometti l-identità artistika tiegħek jekk tittejx għaw Malta, għax barra tista' l-identità tiegħek anzi twaslek propju jekk qed nitkellmu dwar jiena f'Beyoncé, għax hi Beyoncé għandha dak is-suċċess kollu. Imma għaw Malta biex tgħix trid tkun lest li taċċetta kollox, trid ma tgħidx li għall-ebda opportunità, tkanta fil-pubs, tkanta fil-hotels, flaxijiet. Tistinka ma tiqaf qatt kanta New Year's, Christmas Day, u hekk you make a living bħal min għandu ġob fl-uffiċċju. Mhux straordinarju, you make a decent living. Ġifieri mhix faċli. Qed tgħid punt tajjeb għax hawn min jaħseb li għax tkun fuq televiżja jew tkun kantanti jew tkun attur. Allura xi ħaġa bħal ta' barra, ma fil-verità. M'għandux taqsam xejn. Xejn. Vera nagħmlu ħaġa nħobbu x-xogħol. U mbagħad kif qed ngħidu anke Klawdja ta' qabel miegħi żgur, jekk inti mbagħad inti artista b'identità bħal ma Klawdja wkoll. Dik trid tkun is-sideline tiegħek, kważi dak ix-xogħlijiet li tagħmel iridu kif taqbad tgħid jiffinanzjaw il-xogħol tiegħek bħal artista jekk qed tagħmel single, jekk qed tagħmel album, dak feġda trid minn fejn tirrifondihom għax dak ma jiġux bil-qlieħ speċita. Eżatt. Ġeja l-ewwel tas-sena u għaw il-famużi reżoluzzjonijiet. Kif taraw? Sorry, qed tagħmel reżoluzzjoni għadek tagħmilhom? Kull sena nagħmel waħda. Kemm żomma ma jnafx. Saf, tizmini l-u kena dejem tkun dik ta' d-dita. Isma, dika ħadha jtegħt. Anki tajt qalbi minna. Tanti xaħġa li għamila naħseb kullħat ta' d-dita li. Issa le, forsi għax mandi ġaqseg bżonna dik il-fazi għad-dita. L-għura l-rizoluzjoni li nżommim għarfejnien. Niprofa ma nerġax nix. Iktar faċli. Il-pija le naħseb li dejem niprofa nżomma, ħalli dejem niprofa niħol affarijiet aktar bil-kalma mill-li ħadthom is-sena li tkun għaddiet. Għalli xina nipanikja naħraf ġaħ. Eħe tipanikja? Nistressja aktar minn nipanikja, meta nkun nafri għandi ħafna xogħol ġejri tilħaq ma kollox u nipprova ma niddiżappunta lil ħadd u lanqas lil nifsi, allura ġieli nispiċċa li ninafas naqra żejjed. Allura dejjem nipprova u lejha ara s-sena dejjem. Il-ħajja qasira. Nipprova nżomma naqra nagħmel nista. Rridu naħħol l-istress kemm jista' jkun. Jien naħseb wieħed mir-reżoluzzjoni ħa nagħmel dis-sena, ovvjament tas-sena li ġejja. Jien nipprova neħk iktar naqra ngħix iktar rilassat u nitgħallem forsi ngħid lex dik vera hija xi ħaġa li diffiċli, eh? Diffiċli ħafna. Alexia? Jien bil-maqlub, jien nara nikalma ħafna. Għalla r-rezoluzzjoni tiegħi nipprova. Tqom iktar fuq tiegħek, kara xilli. U vera, kultant ngħid illa eżempju kemm jien kalma wies anke ikun hemm każ ta' emerġenza pereżempju. Jgħidu li kif ma tippenikjax, ngħidhom xorta li għandu jsir xorta ħaj jsir. U dik ma nixtieq li at least ħalli minn ġewwa nibqa' kalma minn barra nur jom li qed nippanikja. Tara ħaġa. Għandek xorti. Jekk oħra, lek dak żon, eh?
Le, fem, jina tajba kif jien, iktar ħabban nis biex jarawni iktar. U smani, mbaħt. Għalejt. Mbaħt. So bħas etin kwi. Le, mbaħt smani, oħra. Inti, la, inti infermiera. Tajjeb li għandek dak id-don il-liżom li tkun rilassata u għax fil-verità l ħar tkun. Għax tamel. Mux hekk? Titikkalma lill-pazjent, ġifieri. U tajjeb ukoll għandna Alexia magħna insellem għal daw kollha l-infermiera, t-tobba, l-carers illi jaħdmu f'daw iż-żminijiet ta' festi anke lejliet l-ewwel ta' sena u fl-ewwel ta' sena u nagħtu wkoll tislima lil dawk il-pazjenti kollha li jinsabu fil-istarijiet kollha ta' Malta u Għawdex, inkluż anke fid-djar tal-anzjani, fid-djar differenti. Nawguralkom sena aħjar u fuq kollox nawguralkom dejjem paċi u jena dik jalla u ħaġa u importanti l-kuraġġ, għaliex il-kuraġġ kif dejjem ngħidu huwa parti mill-fejqan. Ħar nibda ntikom ir-rigali, jena l-ewwel rigal ta' xirja minn għandi convenience shop u ħanaraw min se jieħu din ix-xirja m'għand fost dawn il-ħames bibtija li għandi hawnhekk. Vera l-miliet għadda, maħna r-rigali jibqgħu għaddejjin, no ġifieri. U għandna lil Soraya, alright, qed tara ħsibna fik. Ġożmar, alright Ġożmar, kif aħna? Għamilt riżoluzzjoni? Għadna ma ħsibx fuq. Fadal jumej oħru. Naħseb fuq hawn ngħidilek. Aħseb fuq għajdilna. Dawar intgħu Ġożmar kora l-lob fuq sibtek, però jiena għadtilkom l-ewwel li għaddi għaddi issa ma jimpurtax, għaddi għaddi għaddi, qed tara daqdu l-kam ma jimpurtax. Mela, hawnhekk x'għandna l-borma kif għadna? Minni kħewes fija jkun jafxem fil-bajda u laffajt bil-Malti vera nħobbom hekk kien bil-Malti. Fil-bor m'għandi mistoqsijiet naqra hekk. U biex ħalli bda bi, korra l-ċaw, diħem da korra sonna. Etta mill-li jek. U ħatis fali l-borma, mela. Il-borma għal-korra sonna u l-għol mistoqsija lik, ħatazlu għentom, vera interessanti li tazlu il-mistoqsija għentom. Nara minn ħaj weġiba. Le, deċidi minn ħaj weġiba, saqsija minn daw kolla. Ġiġorta jistaj kun tibla. Ekkat nejt, iġifiri supposta minn tibja ċiġi, biex vera minn Mela. Tixti l-mistoqsija t-wġiba minn jgħu min? Soraya. Soraya, ok. U l-mistoqsija jadin? Mela, minu nisbaħ raġel Malti għalik? Nisbaħ raġel Malti għalija. Anka biex għajra. Wieħed kien niftakar bħalissa li meta naħseb Xandru Grek jien. Nsellu għal Xandru, all right. Tajjeb, himma, madam iċ taħsiba. Min? Nta jġi smajt. Tisajt il-korazon, uku għanna l-Alexja, Miss Malta. Ekk, għax hija xi ħaġa interessanti. Għal Miss Malta di? Hija, eżatt. Ok. Min ġismek x'tixtieq tibdel? Għax din normalment ikunu perfetti huma, tifhem allura jkollhom ikun hemm dik xi ħaġa li forsi jkunu jridu jbidlu. Forsi l-forma ta' wiċċi. Naraħ naqtont żejjed, forsi nagħmel aktar oval kieku. Kemm helba. Jinn għaddi minna dik, ħanta xċarna id-lu għalli li ħafna minnaw, għalli uċi u tal-lu ġma jidux da' sekni. Ibdoll li minnaw fil-ka. Għandi solz, jara. Sara jek ta' għu. Bella, fidejk? Smekka uċaħat forsi s-solti il-bess il-nuċċali z-naqraħom komina id-u li ta' bil-nuċċali. Min? Nomu ġbitni dil-boj, me. Għalija. Nishtiq publikament, nejt lil-ġara, ti għaj? ċaħġa ti tajt lil-ġara? Bonġu. Uwejja. Bonġu għati għal uffsinar. Xiex ti tajt lil-ġara ti għaj? Forsi naf ta' meċi naqra storbi jew. Il-ġara ti għaj ta' vera? Le ta' ċajt. Ma għaddi ma nafom, xa xin nissa mort notem. Aktar u għaj. Nittama li nkun ġara. Tajba, għaliku. Ideali għaliku. Proset. Alexia. Għaxaw minn jamillu l-istor bi jom juqti ħabbat forsi, ma Klaudija da ma d-dix minn, domdaw, kella ma t-addix. Mela, l-korazon, l-axar messaċ li bat kien l-il. Naħseb li l-persona li taħdem fl-uffiċċju magħna biex jagħmel li xi ħaġa li ma naħax. X'tagħmel? Ix-xogħol.
الشغل الدنيا نسلم له مناوش مسكين نسلم والدنيا له كل طيب كلاوديا كل مستقصيه وايد لي مين ما ريسبونديش كل حتى ريسبوندا واحده اسف نيفل ما ريسبوندي ليه ما نعرفش كل هات مين هاي السقصيه لي لك دي ما تستاش مشيت لك معكم تستاش تلسقصيه شي جي في السقصيه كل هات ويا كل هات ليش ما بديش هي ما لهاني سأسي على السورة على سأسي تاريلي لكتر دربة لبكيت لكتر دربة لبكيت لك اتنا بروفون افتكر لكتر لحسب متى جايد بش ننفرت مالك من المالك سبارتنر علش جفري وبرا من مالتا وكل سو جبش تنفرت على تشرتو زمين نحسب ديك نار ما طنش نفتكر اللي نبكي انا مانيش بيرسونال اللي نبكي حفنا ما ديك نار بكيت حفنا نماجينا بريك اب ملاك اللي كويك On end of, on end of. On again, off again. All right, telephone only. Mela, hanibde u kol inkomplu għansin, as muktar regali, għajd li tlaw. Le, zomma, rekordju. Għajd najt l-axħar darba li bkejt. Jien. Ma jien ifimni. Jien anke nara film li bkejt, veri, ma nafx. M'għandix idea ta'. Ekko ħan wiġbek ta' fuq film, għalix vera, xa kultat naraw film li ikun emozjonali dek. Pero jaf anki u koll jena, xina l-heartbreaks noħodom naqra bikbar, ġifir jaf ikun. Dik xie ta' namel imma karriera nibki mbagħad, fint nibki waħda għas-snin kollha. Waħda nxawwa. Ta' darba. Mela, ħa naraw min se jmur fejn Ġożmar fis-sezzjoni tal-fwieħa tagħna u allura jagħżel il-fwieħa tiegħu. Biex tibdew is-sena tfuħu. Klawdja, oh, tara xi ħlew għażlu lilek, mela. Mur Klawdja ħalli tagħżel il-fieħa tiegħek. Hija għallum, Klaw, għallum. Thank you. Nilqak fil-perfum xofa xaqqa satlek li ftaħt ta' nozz tal-fwieħa bil-ħaq. X'ha tagħżel tan-nisa jew tal-irġiel? Ħa nibdew. Tan-nisa. Għalik jiġifieri, mhux ħatti għar-regal. Għarret, mela, kiku jinn l-na fekse u n-immaġin għag b'di bil-Queen of Seduction. Eħe, għamil l-naqra. Prova naqra. Għawr. T-immaġin għak ekket najt sew. Sabiħa, eħe. U, tajba. U għallin tuk il-gift pack, mela, taħħa, tajjef. Thank you so much. Thank you. Grazzi. Eħ, taħ, raħ, maġejt għalxej. Grazzi l-Ġożmar, l-tħsib ta' rezoluzzjoni. Ejja, taħ. Eħ, xini. L-nuhu naqra ktar il-ħabib tagħna il-Lawrence. Il-floor manager naqra iktar bil- Mela ħa naraw ħana floor manager issa drajtu ta' taraw. Taraw forsi anke waqt programmi jew ta' TVM fil-ħodu għall-offsinar ġifieri qed ma naraw ukoll dak huwa Lawrence. Bil-kalma. Però Ġożmar minnu hekk mhux il-Lawrence biss, eh? Ġifieri kulħadd anke għalli li tu iktar bil-kalma. Għax aħna minn eh? Nintlidik fil-rezoluzzjoni, li jittrattak naqra iktar bil-galb. Għax jina relax ħafna, kullħat jgħati. Imma jina minni naqra, fimt, irrit najt ek. Kollox passjoni kbira namel. Taraf. Jina qastit il-passjoni. Ġożmar, Ġożmar, jina wahda għajdu, jgħadġel, dik il-kelma, jgħadġel. Kħagġel, jgħamil, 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 Hemm inħobb distrazzjoni. Miss Malta, Alexia, Antonella, ħadtik dan ir-rigal. F'idejk Antonella. Ir-rigal għalik huwa spa capsule. Hija ideali biex neħil water retention kif ukoll tirrilassa u tista' wkoll ittieħir xi ħadd familjari li jibati minn fibromalgia jew arthritis. Tajjeb għandek spa capsule. Grazzi Antonella, grazzi wkoll il-beauty team illi jagħtuna wkoll dawk ir-rigali. Aħna ħankomplu nitkellmu ħabib tagħna sa tagħni ningrazzja ħafna lil Romano Kassar. Florist, grazzi ħafna wkoll il-Christmas World by SBL tal-li ramanna siġra wkoll f'dar periodu tal-miet, grazzi wkoll l-Instacabs, it-trasport uffiċjali ta' sibtek, grazzi l-Pro Gypsum Works u nirringrazzja ħafna nies ukoll li bis-saħħa tagħhom ikun jistgħu jagħmlu s-sett tagħna, grazzi ħafna lil Paul Target.
Ngrazzi għal Q-Parts, grazzi l-Logo Graphics, grazzi ħafna ġantin t-tim kollu li ma ta' jkollna bżonnom dejjem nsibuhom, sempliċement telefonata għalija tfisser ħafna. Elektra, il-ħanut li għamlina d-dawla hawnhekk fuq setta nhar Float Glass, Sign House, Home Tirt tas-Sufaniet tagħna, grazzi wkoll il-Roma Restaurant, ringrazzjaw ukoll Oxford House, Dorlen Bet, grazzi wkoll Atlas Insurance, lil John minn JJ Kekop Photography li kull programm ikun magħna jħu ritratti ta' kulħadd, nagħtuh applaws kbira għaliex issibu ritratti tagħkom issa kollha u anki jintom tistgħu titlu issibu ritratti hemmhekk li jkun ħa JJ propju. Fil-pagġna tagħek Facebook eżatt wara l-programm. Grazzi wkoll il-Nigret Night Club il-Deco Manufacturing, grazzi wkoll il-Bay Street Shopping Complex, Mamma Mi, Tramici, Kafetterija, TeamWebMalta.com, TheThinkShop.com, Mattress Collection, ISD u Seamless Solid Surface Solutions. Dawn huma uħud min-nies li bis-saħħa tagħhom jagħmlu sibta, kien ringrazzjahom minn qalbi talli reġgħu kellhom fiduċja fina din is-sena u ngħidulhom grazzi u nawguralhom lilhom u l-familji kollha tagħhom sena mlija għena u rissa. Ovvjament imbagħad matul il-programm ninsa nsemmi. Grazzi lkulħadd. Ħammorru ftit riklami wara ħankomplu bil-borma. Għanna ħafna kurzitajiet, għanna l-loba di box l-lum, min se jirbaħ l-LED screen ta' 65 pulzir, dan kollu waqt sibtek ibqawen. Lura maħna, nsemmi l-kompetizjoni ti għanna fil-pagġna sibtek fuq Facebook. Tinsew, xamna kompetizjoni ta' Calbros, kull ma t-tamel jitħol issa, għamil like, u xatni komissar baħmit euro xjon fuq minnant il-Calbros voucher. Grazzi l-ħbib kolla tal-Calbros, l-Sur Charles, l-Sonja, l-Xanis, l-Xanaja, u t-tim kollu l-insibuħom dem tajnuna, grazzi mill-qalb, anki ta' dawir regali ta' tu l-telespettaturi ta' għana, għalijat fisser ħafna. Tinsewx il-kompetizjoni tkoll lassa, il-rebbi ħanħabru għom nar il-sibt il-leġej, il-rebbi ħata deċembru jitħabru il-sibt fl-ewel sibt jannar, u għanna u koll dik ta' mrita, itlu għamlu lajk u tistaw terpu koll parsu letti ma' molina postal sa' għajkom, grazzi l-Kerolajn u t-tim kollu ta' mrita u koll li għatu dawir regali, u nawguralhom s-sena it-tajba. Il-kulħat mela, Klaudja ħat kompli bil-borma, ħanaraw x-mistoqsija preparat il-borma u l-min t-ixti illi wġiba. Jina. Daw min jamela min domandi. Itti. Sorry min jamela min domandi, ma jistax nifem, ma mux sa' karazona, xent intelligenti. L-aħbarijiet joġbuni l-aktar meta twassalhom. Mela, l-Soraya, l-izbaħ moment fħajtek. L-izbaħ moment fħajti. ċissana fu meta bkejt l-iktar. Meta bkejt l-iktar. Meta kalla l-break up, L-izbaħ moment fħajti. Malie, fuq zakar. Forse ħezzet minnu jafken l-izbaħ moment. Għallu Diki. Diki jettara, tajtile. Meta, meta bkit. Mela, bkit ta' kukudrilli kelli, jek sori mbaħt. Ija, mela, għan komplu minn Soraya. Ija, forse kun għamlu round, għax divela ta' ġobni. Il-borma. Dekra ġukun dal-kurzi ta' jitkolla. Kamil hop. Mela. Waħda l-nevil u Ma ġenafx ħajwi. Ġa partikolari. Ġenafx ħajwi, ġeb nevi. Ħajti tkun mitlufa minn ajr. Minn ajr? Il-mużika. Stella, stella, stella. Imbax naqqa d-dawl, please, naħat ta' fuq. Naqqa mużika, naqqa mużika. Di tkun trid xi ħaġa hekk. Ok? Mela, Neville se jwieġeb il-mistoqsija li qatlu Soraya. Ħajti tkun mitlufa minn ajr. U x'taħsbu ħajwieġeb? Jnaf nissorprendikom. Minna l-futbol. Le. Mux minna l-din. Għallajt. Ija, mela. Sibtu l-futbol għax qed jitilfu palissa. Sibtu ħajt li minnajr mobile, għan tara qed nagħmlu dak dawl kollu dal dak kollu orek. Mela. Min irrisponda l-inqas? Min irrisponda l-inqas? Nitrit, ejja.
l-ikbar eroj għalik. L-ikbar eroj għalik, sorry wahda, għax għadu kem waslu l-fjuri, thank you ħafna, għara xieħlew, grazzi, l-ħar ta' s-sanħat faħħom għawel. Għanżajnuna, għara xista waslu, waslu friski. Mela, l-akbar eroj. Jaqlu mal-bor, mara hi, kollox blaħma. Mela, l-akbar. Mikiela, Anton Vassalli. Ne, ne. Ne, vera, ma kiena dojem, Mikiela, Anton Vassalli. Imma parti Vassalli, naħseb il-papa tijaj ta. L-eroj ta' qalbi da, ku, mux l-eroj ta' kulħat. Imma għalija, għalija, hizahiju. Insellu għal-mama u kol, għal-papa u għal-mama u kol. Għal-mama u kol. Tal-axħar, malaj, didi irdu jwiġbuħa minn ħajwa ġibax għedin vera tħart. Allahu, għedin mis-soqsija eżistenzjali. ħana jidali l-ek għaw dex inti intelligenti f'dal affarijiet. Dida fatilek botta, għet għal-ewe. Ne, ne, ver, ver, mux botta. Naħseb illi Klaudija hija emotivament intelligenti, allura ħan saqsik li mħabba i. Tit-tit-tit. Li mħabba i? Breathless. Limħabbam, ja. Limħabbam! ċita għazad! Limħabbam, ja. Limħabbam. Definizjoni, ja. Limħabbam. Oh, limħabba jaħafna f-farijiet. Għara, jina niddeskrivi l-ħajja tijaj bħala roller coaster kif tejda bil-Malti. Tluħinżu. Aha, ma letteralment bħal. U naħseb li mħabba hemm fine line, għax tista' tkun l-isba ħaġa u l-ikra ħaġa kif dejna nitkellmu l-ewwel. Però hija l-iktar ħaġa fondamentali għalija. Mhux hekk? Jiena bħala persuna bħal ġożmar passjonali ħafna, ħafna emozzjonijiet, u naħseb hija xi ħaġa li ma tissupera l-mużika għalija li mħabba. Mhux li mħabba għall-partner. L-imħabba ġenerali. L-imħabba. Għana għan komplu maħt bittan ma' uqtiti uħor, għan itkelmu u kol ma' kol għazon xaħda ġida li ħat għamil għalix dis-sena li ġeja manda ħafna affarijiet u kol pjanati fostom kunċet, insomma, għaw maħna għan morru issa għal ftitumenti ta' messaċ promozjonali li mbatt għanna l-moda u nkomplu maħt bittan għanna minn għawn u ftiti uħor ibqawim. Wara l-bib nistennik għax issa waqgħod l-għamu waħdi f'din id-dar tnibża u mhux ftit. Nistennik u waqt li nistennik insaħħan li kell waħdi imma l-lejla donnu m'għandix abtit. Intajjar in-nas illum jirnexxi l-iskur. Nibqa' imqajma, nippassiġġa fil-kurtur. Forsit intebaħ lill-lob u t-television mhumiex sostitut għalik għalhekk nistennik. Intajjar in-nas illum jirnexxi l-iskur. Ċassajt lejn l-arloċ, nistenna l-minuti rattur. Forsi xinti ġiet għannoħni u jekk għadek xtħobni, nishtiq nistaqsik, għalhekk nistennik. Nistennik, wara l-bib nistennik, għalli tgħinni f'din is-somma u tara f'din il-kelma spennejtiex ħażin. Nistennik, u għadni nistennik, għax l-iskola qabdu miegħi niftaħ qalbi miegħek nixtieq jekk għandek ħin. Intajjar in-nas illum jirnexxi l-iskur. Nibqa' imqajma, nippassiġġa fil-kurtur. Forsit intebaħ lill-lob u t-television mhumiex sostitut għalik
نادني نستنيك اغفر لي ما رجن الربياك ينبقاي تم قايمة هبا فيك كورسون نفتكر ديكت كانسونات تالي هادو سنبيا فلانتا البوبلو اكو دين السنة هادو سنبيا الكانتانتا كينات شارلي ميرشي أماغرو كانت كومبوزيسيوني تيجي اللي بدأت لها مرنا طيب هفنا ليش هدنا البريمي ولا أكثر كانسونتا أوريجينالي ودي ستكون انكلوزة في الست تا كانسونتا جدا للألبوم الجديد اللي هيرج دلوقت برو ستكون هنسا سي كمو دفيتش لي يوم كلا اللينغوا مالتي اللوم الجورناتا أوفيامنت شو ديانسا عندا شو ديانسا عندا في الفريتا لو ديانسا يلي ميتا صحفنا إما ألا هل اسما نكتبوش بيا يجفري ديك كويت نكتب هنا بش نصير فاموزا ما الدنيا كلها يو بش نصير سنيورا زقور اللي ما نازلش اللينغوا مالتية شلو دينسا منا النفسة هي اللي متاعتا على 400,000 روح يو نفس مليون لكتر إما ليك كما نكتبوش أحنا السوق مالتي المالتين من هاي يكتبلنا علينا سبيتشتا ألورا أم دين اللي ديعتا ميسيوني وكل اللي انتي تكتب it's a mission li inti dal repertori ta' kanzunetti bil-Malti issa xħu ġibu mimli u rikku senjur u dik minna nifissa li li t-tini soddisfazzjon kbir Semmejt li kellingu għalti għalix il-kunċert li ħajsir propju fit 12 ta' jannar Eku li ħajkunem u koll Sala sert emi zammit tal-Universita ħajkunem l-orkestra Eku fil-fad dawn il-treks kolla saru Nazjonali Ma l-orkestra fil-armonika nazjonali U se jkunu għedin fit-nedija u kolli ġifri se naraw l-album eżegwit live Bissem tal-orkestra fl-imkien ma rhythm section Grupp ta' mużiċisti bravi ħafna li jinaqdu maħħom biex jgħatu l-element pop ovvjament għax il-kanzunetti mhumiex klassiċi huma kanzunetti. Kanzunetti ġodda bil-Malti, fosthom se jkun hemm Neville miegħek, kanet tkun kanzunetta flimkien li. Iva, iva, iva. Mhux titratta jli malaj. Hija kanzunetta ta' mħabba. Vera. Le, ma mhux hija l-ewwel kanzunetta li kitbet tal-imħabba. Ngħidlek dak meta bdejna nħorġu flimkien issa ħanejt sigriet, qas inti ma tiftakar naħseb, kien sema l-album tiegħi u qal li ma kif m'għandekx kanzunetta ta' mħabba ġodda l-album. Għatlu għatmar nixin li nikteb għadax kull darba li nikteb kanzunetta ta' love song tkun cheesy. Għalija nismaħalli kliċe, jisu wispred, kif ta' għatej prevedibli, u d-dajja għani u niskrepja. Umbat għalli mela l-anti għaj kem għandu mijak għalli illi tikteb kanzunetta ta' mħabba li toġbok, bizzejet li nkunu nistaw noħorġu. Ma forsi s-saħan kunna l-avokat ta' xitan, forsi għat ma ktibt kanzunetta mħabba, forsi li mħabba vera, forsi kunta dek ma sebtix. Allora sta sebt imħabba vera li... Jina esperienzajt imħabba qabel Neville, imma l-imħabba ta' Neville, bħal ta' Neville, to that extent ġifiri għatma esperienzajta, ġifiri jek dili għanna jina u jina mħabba. Wicċu daqs il-fjuri għavore t-ġivuru. Allora xieħlew. ċaħġu għara u koll kunċert me għata korazon fit 12 ta' jannar fej sejsi. Sertemi zammi. Sertemi zammi. Emil biljetti għalbih minn ticketline.com.mt. Tnax il-kanzunetta ġdida kolla bil-Malti. Nistiden biex jattendu dawk li jħobbu l-mużika. Imma wis aktar dawk li għandhom għal-album il-lingwa tagħna. Emmek se tiskopru mhux tnax il-kanzunetta, imma tnax il-storja illi ser isiru l-istejr ta' kom ukoll palma kienet fid-dar tan-nanna illi bdejtu tarawha qisha kważi id-dar tagħkom dawn l-istejr jistgħu wkoll ikunu stejr dwarkom dwar il-familji tagħkom. Proset sabiħ li dejjem nippromovu dak kollu li hu Malti b'mod partikolari fejn tidħol il-lingwa Maltija illi korazon dejjem tenfasizza wkoll anke fuqha. Permezz anke ta' dawn il-kanzunetti. U hemm malajna dilkom jiena entużjast ukoll biex nisma' kanzunetta minnhom li ħadd tkun qed tkanta ma' Paul Jordan ma' jiena fejn kitbitha jistess u se titratta kien qed tgħid li rigward il-lingwa Maltija xi tajt li kieku wkoll qed titkellem il-lingwa tagħna. Tajt provajt nagħti vuċi lill-lingwa tagħna. Kieku seta' titkellem il-lingwa l-Malti kieku xi jgħidilna. Interessanti. 16 ta' Jannar, sertin miżammitħol.
kun kien ma' korazon. Għannissa loba, xattuna l-lum illa fejn, u għanna loba fejn ħatilabu ma' Josmar, ħanna raw minn sejla b'dil-loba persuna wahda, u xek ħatilab dil-loba, ħanna raw minn sejla b'dil-loba, u fija ħalli namlu test ta' t-tejst battakum, ħanna raw kem vera t-tomu, għaw minni tom kollox l-istess, ma' u minn għandu toma tajba, xtaħseb sol. ħanna raw minn sejla b'dil-loba, ħanna raw minn kille, u xalli kett najtien, ħanna raw minn sejla b'dil-loba, u l-loba, seti la pasora. Nitolbok, madam, ejja, bil-mod, mur fejn Josmar. Mela, all right. Rinnitwali, rrit namellek il-blind fold, il-make-up. Inkwiet, għal-make-up u għal-xar, għankwiet gbi. Mela, naqra, ekku, naqra, biex għattara, zguru. Le, xej minna, għara, serraħ rasek. All right, mela. Tajjeb, di vera loba faċli, mela loba ta' sakla, għanna tlet tipi differenti ta' sakla. Tajjeb, u t-tajdli mill-la ħalli najdlek jien li mtaħseb il-li ju. Ħanibdew bl-ewwel wieħed. Tajjeb, ħanibdew bl-ewwel wieħed. Idduqu ftit żgħira. Ftit tax da. Ftaħ ħalqek. Kif kienet tagħmilli n-nanna. Titmani. Mela, taħseb il-li ju ta' Sunray Tomato, il-Classic Basil, jew inkella l-Wild Rocket. Classic Basil. All right. Issa ma tnejlek fl-axħar tajba di. Mela. Issa prova naqra da. Għajd li da xenu. Taħseb il-li dak huwa l-Wild Rocket Pesto, Classic Basil, jew Sunray Tomato. Sunray Tomato. Tomato. Oh, Sunray Tomato. ċaġej laċ. U dax taħseb li ju għallura da. Da daħanti kisser. Mint brava hi. Li fadda lu, Rocket. Rocket. Ma ma jaħraċ. Mela, tajjeb, mela, iġu veri daw. Fadda l-ħames sekondi, u tajtum kolla fin asħ, flin asħi. Tajtum kolla, xros. Ma l-ewel, proset. Għax ma l-ewel, bat, għax tajt wahda. Vera. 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 Tajtek il-Wild Rocket u għat il-Classic Basil. Tomat tajtek, unbat l-għat li il-Classic. Isma ċert li ma bdiltomx. Unbat l-għat li l-għanti għat li dal-Classic, da waqtek il-Classic u għat li li u ċerri tomato. Sorry, Sunray Tomato, meta da waqtek il-Sunray Tomato, mandu xaqsam xieħt li l-Classic, għawat kollox. ċerta ħantu, ċerta ħantu. Lentini xieħ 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 Ejja, applaus, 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 Għax, jina ġili kollok innis, xħan sajri l-omax diffittata, u dit jista fissajer ħafna. Inti vera minn jisidnek id-dar, mandux problemi, xkoll xista s-soma għati għam ġivili. Mandux problemi, mija. Helma wiz, grazzi ħafna l-Soraja, ħahna l-abu dal-lop u koll biex nċajta u koll l-abu flim. Kini xtiq, minna unek, nkompli nfakkar kam anka l-Instagram tijaj, Rainbow Official, għamlu follow u tkunu tafu koll xet namel matul anka tuddin il-ġima. Ma fxek għand nisċans namm mistoqsi toħra ma jidilli, ximma ħajlek xħanama, ħana zel wahda jien. Libera toġobni, u nara min. Għanna ċans ma laj, naġlu għom. ħana zel wahda jien, xilli biex nazel wahda, ħan il-għab maħħom. Mela, uġiba ma rridxu, ħana zel hija. Mela. Ok. Is-sodda għalija. Soraja. Mija kħanabar. Dik għandha xi forma straba ta' xonda u jekk mhux sejra żball. Bil x'ismu inti u bil. Ena ħejtu wkoll. Ena ħejtu x'darba konna ġejna għandha l-mejda. Din question is-sodda għalija. Mistriħu. Min kullat. Ekku. Ekku, għax torqot. Li ridet tajt sore għax t-defana għaw torqot. Għana jina, jina jt noqot. Wicċ il-fuq noqot fil-sodda. Mela, mistoqsi oħra. L-aktar li weġġajt kien meta. Korazon. Daħħalt. Daħħalt, daħħalt. Mus marf saqajja kien.
الدار ورفست فوق ودريتك شكين داك مالا مور تستار مالا وجايت بس قولي توجع ليه شكين داك الدريل هلا ودريل هلا والهدي ما دريل لك ورفست دريت فوق اسمع جوية لو جوش إذا تشتيق هذا الواحد هذا الواحد هي عشان تنراك كي هذا الواحد هو أنا لم تشتيق ريسبوندي ريسبوندي انت هي نزلت واحدة ما زال انت ما نعرفش ليه هذا الواحد هذا اللي تريد سبتها خبت ليه نزل منه ايه يا انا شاملت بيدي لفنتومين طلقت تاسيك يا شين لفنتومين الاول مهبطة هايتي دينا ايك سبايسي ساقسي شو كلاود ايش كلاود يا كلاود ساقسي يا كل هات يا فيس انا مهبطة هايتا لا هي ريسبوندي يا كل هات ايه ما لاي ما لاي ما لاي لا ولا ما بطا هايتي ترى شو عمل لي دخلت هلا ما نكون نزلت مور كومبلي مور ملاش رايت ام مش هذا تعملوها فينتايتي بلا ما لاي لو هبط هايتي في سكوندي الموسيقى ترى نزل فوتبول زملت الاول سرايا دراما دراما ليه ما دراما ليه ما سيسم با وين كلات أليكسيا نحسب لي الجانيتوريتي اي لو نحبتي اي كلاوديا نحسب بيها نقبل ما كورازون الموسيقى الموسيقى All right, ملا ما شاء لكم هانا راو من سيه وسا الفويها نرقاليهم هانا راو من هاي مورفين جوزمار ياز الفويها نيفل All right الهوب توب طيب حفنا عندي كليينت ماسكيلي مش كليينت هو يعني قال هالنتوك ايه كيكو يلي لك فرا نماجناك نفل ما نفشي اكو شات نايتسيو يو دير ما يمي سيدكشن عنداري ها بارتيكولاري بروفا على الأول عشي لو ميجو نسا اللورا لي ده مش السلطة يو انكلا او الباور اوف سيدكشن نين اسفروت اللي عندك دي اكتر سير اكتر اكتر ما سيوت نرا دي يو فرا All right. طيب yeah. مالا power of seduction علي. Grazie. Grazie. O sena taiba, eh? Grazie. Grazie. Grazie من قلبي وكل نشتين ان اللي كل جمعة طول دين السنة وانكا في السنة الجاية اتتونا داو الفوية كلها بش انتو عامل المستدنة تانا وليا تفسر هفنا وكل grazie هفنا تداوي الرجالي اللي ناتو وانكا انتو ملوم قاعدين فوق فيسبوك تستاو تهدو كل فويها غراتسي الفويها انطونيو بانديراس كل ما تعملوا لايك وشاهد منكم سيربو كل دين الفويها عنا إسا رجاليهور من انت انتونيلا هنراو مين سيهو تاني الرجال قبل ما نالقو والرجال من انت انتونيلا سيهدو يو تهدو كلاوديا اتارا انتونيلا هاتيك دان الرجال Il-rigal tiegħi għalik huwa spray tanning biex tagħti l-kulur il-ġilda tiegħek għal dik l-okkażjoni speċjali. Rawk bajda naħseb. Oh, nice. Grazzi ħafna lil Antonella wkoll, grazzi lil beauty team li jtuna wkoll daw ir-rigal li kontinwi minn ġimgħa l-ġimgħa li hija tfisser ħafna. Waqt ningrazzja daw l-isponsors illum ukoll dal-programm għaliex huma ta' sostegn kbir għall-programm u nirringrazzjhom. Mela, jien nixtieq ngħid ukoll grazzi lil dawk li ħajtukom ir-rigali għaliex għandkom ukoll massaġġ kull wieħed. Grazie il-Precious Pearl and Beauty, grazie il-Jana Montebello li tagħmel l-irtok il-kulħat u ħattikom massaġ biex morru t-rilassaw. All right. Għandkom ukoll l-ikel grazie l-James Caters. Grazie ħafna l-James Caters li għatti l-ikel ukoll il-kulħat u d-djenza tagħna kru kollu tagħna grazie l-Sur James Barbara, l-Michelle Barbara, kif ukoll l-Heidi, l-Ray. Insomma, l-ittim kollu ta' James Caters li insibuhom dejjem tajnuna u jitmawna wkoll. Grazie ukoll il-Golden Rose, għandkom goodie bag bil-prodotti ta' Golden Rose, grazie ħafna Beauty Cosmos, l-Jacqueline u t-tim kollu ta' Beauty Cosmos, għandkom ukoll il-fjura, grazie l-Romano Kassar, mhux hekk, fjura kull wieħed, alright, biex tiftakru fina, u għandkom ukoll goodie bag li għamlet il-kom Mirjam Mindelins House of Candy biex toqgħodu tiklu l-ħelu u tiftakru fina, alright, u minnkom ukoll rebħu diversi legali, nixtieq ningrazzjakom ħafna. Grazzi l-Klaudja, Klaudja tkun mal-aktar tagħtukom ħażna l-vuċi tagħha. يلا كلكم سنة إصبح من اللي كلكم دكورت إشتاق لكم أليكسي هاي كلك شتعمل هفنا سرايا وكل عند سام إمبورتانتي أنك في درام لروسا بروست تدا كل تامش لك بوبليكامنت قدم إن سكولا ونك لي أراونا نيفيل
kompli huqsi bil-korazon, ta' u din naħsib, nawguralek u koll, nawguralkom u koll. Viġi vers għal-korazon, nawguralek għal-kunċert li ħajsir fit-nashtenar dejjem nejnu lil-prodott Malti dejjem biex jifjorixxi. Grazzi ħafna lil-daw l-sponsors, il-Rocks, grazzi ħafna lil-Colin u kif ukoll Rachel, mir-Rocks Travel, Carmelo Delija, Value Supermarkets, Owners Best, All Styles, Attired & Co., Classic Design Woodworks, Vaskas, CM Finishes, Agora u Fweja Antonio Banderas. Jħan kum maħkom minnaw u ftit sekondi oħra. Fadalna ħafna u ħafna iktar.